Mela ovvju li l-ewwel prijoritajiet ta' Prim Ministru ġdid irid ikun illi jaqqat kemm jista' s-soċjetà Maltija. Palissa għaddejjin minn żmien li ħafna laburisti bħali inħossuna kemm xejn mweġġaj mis-sitwazzjoni. Ġifieri għaddejjin minn sitwazzjoni fejn minkejja li għandna 40,000 maġġoranza. Minkejja l-ġid kollu li għamilna, ħafna laburisti qed inħossuhom kważi mitlufin. Lider u Prim Ministru ġdid irid jara illi jerġa' jqawwi qalb il-laburisti, jerġa' jqawwi qalb il-partitari tal-Partit Laburista. Il-mandat tagħna huwa ċar, il-mandat tagħna huwa għal 5 snin sħaħ, dak il-mandat se nagħmluh u jiena konvinti li jekk nibqgħu maqudin u sodi flimkien kif aħna, grupp parlamentari u partit, l-elezzjoni ġenerali li tiġi fi żmienha meta tiġi niffaċċjawha u jiena konfidenti nerbħuha wkoll. L-ewwel xogħol fl-opinjoni tiegħi tal-lider ġdid tal-partit u li jerġa' jqawwi qalb il-partitari Laburisti. Bħala Prim Ministru imma l-għaqda trid tmur u l-inkoraġġament u l-fejqan ta' dwejjaq trid tmur lil-hinn mill-partit biss, trid tmur għan-nazzjon kollu. Il-nazzjon kollu, il-pajjiż kollu għandu bżonn mexxej li jaqdu, għandu bżonn mexxej li kapaċi jiġib is-sezzjonijiet kollha tal-popolazzjoni, il-gvern, l-oppożizzjoni, il-fazzjonijiet kollha tagħha jew l-oppożizzjonijiet, is-soċjetà ċivili, fuq mejda, madwar mejda, ħalli nitkellmu, nitħattu, nsibu soluzzjonijiet flimkien u daw is-soluzzjonijiet inwettqu. Bla dubju ta' xejn, il-weġġati li qed iħoss il-poplu irridu jiġu indirizzati u rridu jiġu risolvuti. Waħda mill-affarijiet li rridu nagħmlu hi żgur li nassiguraw li kollna sistemi fl-istituzzjonijiet tagħna, sistemi fil-pajjiż, sistemi anke fil-Kostituzzjoni, li dak li jfisser governanza tajba, dak li jfisser saltna ta' dritt, naraw li qed jiġi implementat. Ġifieri rridu naqblu kollha flimkien u nimplementaw. L-istituzzjonijiet rridu naraw li kollhom ir-riżorsi biex jaħdmu aħjar u b'mod effiċjenti u li jkunu indipendenti minn dak li jkun qed jagħmel il-gvern. Ħadd fil-gvern, ħadd fl-oppożizzjoni, ħadd fil-pajjiż ma jista' jqis lil nnifsu li huwa fuq mill-liġi jew li l-liġi ma tapplikax għalih. Aħna pajjiż modern, aħna pajjiż Ewropew, aħna pajjiż fejn salna ta' dritt tot u taħdem u l-ewwel xogħol ta' Prim Ministru ġdid u li jassigura li kulħadd Malta u barra minn Malta li dak huwa l-każ. X'u dak huwa l-ewwel xogħol ta' Prim Ministru. Partit u l-pajjiż. Mela, naturalment il-maltemp li għaddej minnu ma se jibqa' għaddejjem, ġifieri ħaniffaċċjaw, mhux se tkun faċli, innatfu fejn għandna bżonn innatfu, ma nħarsu lejn ħadd. Imma xi darba u jiena konvinti li mhux fil-bogħod, il-maltemp jgħaddi u jerġa' jiġi l-Bnazzi. La darba jiġi l-Bnazzi, rridu naraw li r-reputazzjoni ta' Malta barra mixtutna nerġgħu nagħmluha biex aħna nħossuna komdi li aħna fl-Ewropa u l-Ewropa tħossa komda li Malta hija parti integrali mill-Ewropa. Imma wkoll biex l-ekonomija terġa' tieħu l-iżvolta, terġa' tieħu r-ritmu, r-rankatura li la tieħu dawn l-aħħar 7 snin. Tinsewx aħna saklet xhurilu, saklet ġimgħat ilu. Konna nqisu li aħna wieħed mill-aktar pajjiżi li se qed jagħmel suċċess fl-Ewropa. U hekk hu, is-suċċessi li għamilna f'dawn is-7 snin ma spiċċawx. Għandna fejn nkomplu nibnu fuqhom, nkatruhom, nżiduhom. Ġifieri għat-tul rridu nkomplu kontinwità ta' dak kollu li għamilna tajjeb f'dawn is-7 snin. Inbidlu fejn hemm bżonn inbidlu, innatfu fejn hemm bżonn innatfu, imma mbagħad inkomplu għaddejjin bir-rankatura li għaddejna f'dawn l-aħħar 7 snin. Jiena rrid nara wkoll illi Gvern Laburista, jekk jiena nkun Prim Ministru, jekk il-votanti Laburisti, il-membri Laburisti, jituni l-fiduċja biex nkun Prim Ministru. Joħroġ il-valuri Laburisti illi lilna tant jagħmluna kburin li aħna Laburisti. Għandna storja ta' 100 sena, storja fejn aħna dejjem ridna nollu l-żgħir, dejjem ħadna ħsieb l-aktar lil min għandu bżonn u dejjem rridu nerġgħu nagħmluha. Eżempju konkret ta' dan ikun illi jiena nassigura il-prinċipju ta' equal pay for equal work jiġi attwat fil-prattika. Illum fil-pajjiż għandna eluf ta' ħaddiema li jaħdmu mal-kuntrattur, jagħtu servizz lill-gvern ma jaħdmu mal-kuntrattur, jagħmlu l-istess xogħol bħal ħaddiem oħra li huma impjegati tal-gvern ħafna drabi fl-istess ambjent, fl-istess
fitxju fl-istess kamra, imma jitħallsu inqas għax qegħdin mal-kuntrattur. Jien nhar it-nhar il daw il-ħaddiema jingħataw l-istess paga bażika, l-istess rat ta' overtime, l-istess increments, l-istess allowances, daqs il-ħaddiema tal-gvern. Da jfisser illi ħaddiema lil-lum jaqalaw 900 euro f'xahar u rridu jgħixu familja terba kultant, u allura qegħdin fuq il-linja tal-povertà tal-faqar, nollhom il-fuq u naqtaw faxxa kbira tas-soċjetà tagħna mir-riskju ta' faqar li qegħdin fih. Jena diġà bdejna nikkostjaw għad il-miżura, ma ħniex qed nitkellmu fi sħab. Fid-Dipartiment tas-Saħħa fejn għandna 2200 minn dawn il-ħaddiema tal-kuntrattur, li tiswiena 6 miljun u 300,000 euro fis-sena. Mal-gvern kollu u l-entitajiet tiegħu tiswa viċin l-10 miljun euro. 10 miljun euro mhumiex somma żgħira, imma hija somma li l-pajjiż jaffordja. Bil-fatt li mid-deficit issa għandna surplus, bil-kabbir fl-ekonomija din hija somma li nistgħu naffordjaw, nkunu qegħdin ngħinu l-aktar lil min l-aktar għandu bżonn. Mela kif diġà għedna ir-raġuni li għandna dil-problema bħalissa fir-reputazzjoni ta' Malta u vera, meta ssifer barra l-pajjiż, meta tiftaħ il-ġurnali u tara l-istazzjonijiet tat-televiżjoni barranin, tara stejjer fuq Malta daw l-aħħar ġimgħat illi ma jagħmlu l-niġġieħ, ma jagħmlu l-niġġieħ. L-ewwel irridu nagħmlu li nirranġaw is-sitwazzjoni ġewwa pajjiżna. Jiġifieri li nerġgħu nkunu ċerti li l-governanza hija governanza tajba, is-sistemi tagħna huma sistemi tajbin u jidhru li qegħdin jitmexxu b'mod tajjeb. Da jfisser li s-soċjetà ċivili, il-poplu Malti kollu jerġa' jibda jieħu r-ruħ, jerġa' jibda jieħu n-nifs u l-pajjiż jerġa' jaqbad bir-ritmu ekonomiku u l-ħajja normali tiegħu. La darba tibda tiġri dak, barra jaraw x'inhu jiġri Malta. Għandna sitwazzjonijiet oħrajn bħal mija l-Manival li huwa l-Kunsill tal-Ewropa, il-Greco, il-Parlament Ewropew, il-Kummissjoni Ewropea, daw kollha rridu nagħmlu kuntatt magħhom, irridu nżommu kuntatt magħhom, irridu niddialogaw magħhom biex inkunu ċerti illi dak li kun qed isir Malta jasal għandhom ħalli r-reputazzjoni tagħna ntejbu. Da xogħol li rid isir kemm il-Gvern lokali, kemm il-Prim Ministru ġdid u t-tim tiegħu, kif ukoll minn membri parlamentari illi għandna fil-Parlament Ewropew, il-membri parlamentari Maltin. U jiena nappella l-membri parlamentari taż-żewġ naħat tal-Kamra jridu jgħinu f'dan, għax Malta waħda mhix Malta Laburista jew Malta Nazzjonalista. Malta waħda isem Malta huwa wieħed u allura għandna wkoll ninaqdu flimkien biex isem Malta nerġgħu nġibu f'postu. Ma daw irridu jingħaqdu l-korpi kostitwiti, il-qagħdiet professjonali, is-soċjetà kollha Maltija biex flimkien mal-Gvern, mal-MPs u l-popolazzjoni, s-soċjetà ġenerali nagħmlu dal-effett biex ġieħ Malta nerġgħu nollu fejn jistħollu. Mela hemm numru ta' passi li rridu nieħdu. B'mod immedjat, ġifieri fl-ewwel mid-ġurnata ta' Prim Ministru ġdid, irridu naraw li l-istituzzjonijiet li huma karigati li jaraw li s-salta ta' dritt, il-ġustizzja u l-governanza fil-pajjiż jimxu b'mod rett, irridu jkunu b'saħħa, b'aktar riżorsi, u rridu nkunu ċerti li qegħdin jaħdmu b'mod indipendenti. Mela allura rridu nsaħħu l-Pulizija, rridu naraw li l-Kummissar tal-Pulizija jkun igawdi aktar rispett u aktar fiduċja minn firxa wiesa tas-soċjetà, rridu naraw li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jkun imsaħħa wkoll, rridu naraw li l-Economic Crime Unit tal-Pulizija tkun imsaħħa, l-FIAU, l-Uffiċċju tal-Awditur, il-Dipartiment tal-Kuntratti, daw kollha rridu naraw li kollhom aktar riżorsi biex kun jistgħu jaħdmu għal ġid tan-nazzjon. U dan irridu nagħmluh billi ninkludu s-soċjetà kollha, niddiskutu mas-soċjetà kollha u nsibu l-way forward flimkien. It-tieni pass mbagħad li huwa fuq medda twal hi li rridu nibdew nagħmlu tibdil, ilna nitkellmu fuq fuq il-Kostituzzjoni Maltija, it-tieni Repubblika. Irridu naraw li dat tibdil jidħol fil-Kostituzzjoni u jkun hemm tibdil ieħor. Pereżempju, illi rridu naqtaw illi il-partiti bil-fors, jew mhux bil-fors, imma dejjem ħafna drabi jekk jiġri. Jew kien hemm impressjoni li jekk jiġri. Illi jiġu finanzjati minn xi business kbar. Din rridu naqtaw. Il-partiti rridu jkunu kapaċi jaħdmu b'mod indipendenti mingħajr ma jkollhom għalfejn iroddu lura xi pjaċiri lil xi ħadd li jkun sostnihom. X'fi dawn huma kollha affarijiet irridu nagħmlu biex is-soċjetà Maltija nkunu ċerti li qed taħdem fuq bażi moderna, fuq bażi Ewropea, u mhux kwistjoni ta' persuna u ta' uċuħ, imma s-sistemi li ndaħlu jiżguraw il-governanza tajba għal-issa u għal-futur. Għanilek, dina mhux waħda kontra l-oħra, dawn huma tnejn flimkien. Ġifieri aħna llum għandna Partit Laburista. Ħajjalaq mit-sena.
L-istorja tal-Partit Laburista fiha 100 sena. Jien li fih 40 sena mindu kelli kważi nofs l-istorja tal-Partit Laburista jiena formajt parti minnha. Meta kelli 16 sena kont attiv fil-Fera taż-Żgħażagħ, kont is-Segretarju Internazzjonali dak iż-żmien tal-Fera taż-Żgħażagħ tal-Partit Laburista. Kont fl-Eżekuttiv, dal-aħħar fil-Parlament u anke fil-Kabinett u issa deputat mexxej tal-Partit Laburista. L-istorja tal-Partit Laburista dejjem kienet msejsa fuq valuri sodi xellugin. Illi ngħinu lil min aktar li għandu bżonn, illi naraw li kulħadd ikollu ħajja diċenti, illi naraw li jkun hawn id-drittijiet ċivili għall-minoranzi u għall-poplu Malti kollu, illi jkollna saħħa mingħajr ħlas tal-ogħla kwalità, illi jkollna edukazzjoni għal kulħadd, illi jkollna housing tajjeb, dawn huma kollha prinċipji li aħna bdejna bihom, qegħdin inkomplu bihom u rridu nkomplu fuqhom bla dubju ta' xejn. Però s-soċjetà tal-lum mhix is-soċjetà la ta' 100 sen ilu u l-qas ta' 40 sen ilu meta tħallit fil-partit jien. Mhux il-partit ta' Mintoff illum għalkemm il-Mintoff. Jien għandi ħafna rispett leh, laqqas mhu l-partit ta' Karamillu Sudbonici u ta' Alfred Sant. Illum huwa il-partit tal-lum, fis-soċjetà tal-lum. U l-partit tal-lum sar rebbieħ u Joseph Muscat għamlu rebbieħ ma ninsewwix di. Joseph Muscat, il-Partit Laburista għamlu rebbieħ għax fetaħ. Għax fetaħ u ħaddan parti akbar tas-soċjetà Maltija. Dak is-suċċess irridu nżommuh. Ma nistgħux ninagħlqu fi nfusna għax ma nerbħux elezzjonijiet. U biex tiggverna, biex twettaq il-pjanijiet tiegħek, biex il-viżjoni tiegħek timplementa, trid tkun fil-gvern. Mela aħna l-partit tagħna importanti li jibqa' jkun inklusiv, li jibqa' jappella għall-parti għall-faxxa wiesa tas-soċjetà li kemm jista' jkun Maltin u Mawċin jħarsu lejna u jaraw l-aspirazzjoni tagħhom fina. Dak hu l-Partit Laburista tal-lum. Partit Laburista sod, imma li huwa miftuħ u li jattira faxxa wiesa tas-soċjetà Maltija u Mawċija. Mela bla dubju ta' xejn il-pajjiż ħass weġa' f'dawn il-ġimgħat. U aktar ma nisimgħu stejjer ħerġin mill-qrati iżjed nħossu għad il-weġa'. Ħankun onest naħseb l-aktar ħassu għal-laboristi, ġifieri jiena nifhem eżatti x'ħassew il-laboristi illi wara da snin kollha fl-oppożizzjoni biex naħdmu jkollna gvern, issa la qegħdin fil-gvern, ħelna ħassejna dil-isħaba li ġiet fuqna. Però jiena li laboristi ntihom it-tama. Ntihom it-tama illi dal-maltemp jgħaddi, il-bnazzi jiġi u minn ġodda nar nistgħu jiġrilna żewġ affarijiet. Jew ninħarqu, jew noħorġu żeb saħħitna. Jiena konvint li ħanoħorġu żeb saħħitna għaqoċċa maqudin qawwija biex niffaċċjaw l-elezzjonijiet li ġejjin. Però mhux il-partit biss, il-pajjiż ukoll. Il-pajjiż ukoll irid jgħaddi minn dan iż-żmien u allura iva nifhem li kien hemm fil-pajjiż dil-weġa' kien hemm nies li protestaw u għadhom qed jipprotestaw b'mod ġenwin. Nifhem li se jipprotestaw b'mod ġenwin. U l-protesta tagħhom il-vuċi tagħhom qed nisimgħu qed tasal. Però mbagħad kien hemm ukoll individwi illi kellhom u għandhom aġenda differenti minn dik ġenwina, aġenda biex jippruvaw akkosta kollox jaqbdu, jaħtfu il-poter u dik mhux se tiġri. Il-mandat tal-Partit Laburista huwa ċar, mandat ta' 5 snin, u 5 snin ħanagħmlu jiena ngħid aktar minn 5 snin għax tiġi l-elezzjoni li ġejja u nerbħuha b'maġġoranza qawwija wkoll. Mela jiena nkun onest, ma naħsibx li l-protesti nfushom għamlu l-ħsara, naħseb għamel ħsara u għamlu ħsara min ġabuna f'din is-sitwazzjoni. Ġifieri min kien wara l-qtil ta' Defni Caruana Galizja u min ipparteċipa f'xi mod u ieħor f'dan l-assassinju makabru, ejja nkunu onesti. Il-protesti jġibdu l-attenzjoni tad-dinja. Jiena nifhem illi biex nibnu nerġgħu reputazzjoni ta' pajjiżna, irridu nsolvu l-sitwazzjoni ta' Malta, irridu nfejqu il-weġat tal-pajjiż. Jiena bħala kirurgu għamilt ħajti fejn nara li hemm il-mart naqta, kultant kontra qalbek, għax kunet taqta parti minn ġisem, minn tarbija, per eżempju, xina trabi, kont opera. Imma jekk ma tagħmel xek tmut it-tarbija kollha. Aħna għandna bżonn id b'saħħitha, id soda li tnaddaf u taqta fejn bżonn biex insalvaw u nkabbru il-partit u l-pajjiż. Jiena konvint illa darba. Flimkien ma' soċjetà kollha. Partit Laburista maqutu b'saħħtu. Nagħmlu t-tibdil li għandna bżonn nagħmlu, allura reputazzjoni ta' Malta terġa' tiġi fejn fil-post, nerġgħu kollha nkunu kburin li aħna Maltin u kburin li aħna Laburisti.